Il-ħamis il-ħaddiema tal-HSBC reġgħu daħlu għax-xogħol dan wara li tard l-4 filgħaxija il-Union tal-ħaddiema tal-Banek u l-General Workers Union waqfu l-azzjonijiet industrijali. Dan b'riżultat ta' sessjoni ta' medjazzjoni mill-uffiċċju tal-Prim Ministru mal-HSBC, l-MUBE u l-General Workers Union li waslet biex il-ħamis filgħodu bdew ukoll il-laqgħat ta' negozjati bejn il-partijiet. Il-President tal-MUBE William Portelli qal li dan qed isir b'għadd ta' kundizzjonijiet. Il-laqa ta' kontinuazzjoni ta' negozjati bil-kondizzjoni ovvjament effettiva dik hija l-ixtu għadu l-ixtu prinċipali illi il-bank jiġi bil-kontra proposti tiegħu biex tibdew niddiskutuhom. U għasostna li wara l-medjazzjoni min-naħa tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem fallit, l-intervent tal-uffiċċju tal-Prim Ministru kien essenzjali. Medjazzjoni jenet il-partijiet ma naħsibx li konna naslu mal-lajf, konfermalkom jiena, Ministru Otlura mill-Benajda. Portelli sostna li l-MUBE u l-General Workers Union se jkunu qed iżommu l-uffiċċju tal-Prim Ministru informat b'dak li jkun għaddej biex tkun imminimizzata l-possibilità li n-negozjati jfallu. Tal-uffiċċju tal-Ministru li jibqa' jimmonitorja u jibqa' biex mal-ewwel biex ngħidlek forsi ostakli miltaw miegħu jekk ma nkunux nistgħu nsolvu nerġgħu mill-ewwel immorru għand il-medjatur biex ngħidlek illi ikun qed jimmonitorja William Portelli sostna li jekk il-bank ma jippreżentax proposti konkreti, l-MUBE qed tirriserva d-dritt li terġa' tibda bl-azzjonijiet industrijali.